L-Istitut tal-Edukazzjoni nieda prospett bexieren ta' korsijiet ġodda l-edukaturi u l-ġenituri għas-sena skolastika li jmiss. Fil-fatt, il-prospett jinkludi 40 kors ta' kwalifika, 47 korsijiet osra akkreditati, 34 sessjoni mhux akkreditati immirati għal ġenituri kustodji ta' tfal u 49 sessjoni mhux akkreditati għall-edukaturi biex ikomplu jsaħħu l-ħiliet tagħhom. Dan il-prospett jinkludi 4 korsijiet ta' kwalifiki ġodda, Bachelor of Education Media Literacy, Master of Education Teaching Students with Disabilities, Master of Education u Master in Applied Education in Leadership. Il-kap eżekuttiv tal-Istitut tal-Edukazzjoni Joan Grima stqarret kif il-korsijiet qed ikunu offruti b'ħafna flessibilità. Prospektus mimli korsijiet, mimli kwalifiċi għal min jixtieq isir edukatur. Il-korsijiet tagħna huma part-time, partly online, ġifieri hemm partijiet minnhom synchronous u asynchronous biex inżidu l-flessibilità u l-aċċessibilità. Grima notat ukoll kors ġdid partikolari li qiegħed jiftaħ il-bibien għall-LSEs kwalifikati biex ikunu jistgħu jsiru għalliema. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima sqar kif permezz ta' opportunitajiet bħal dawn dawk fis-settur edukattiv qegħdin jinvestu fihom infushom. Ir-riżultat aħħari jkun illi jkollhom aktar għodda li permezz tagħha jagħtu edukazzjoni dejjem aktar sħiħa, dejjem aktar rilevanti l-istudenti. U allura dan huwa eżempju ieħor kif bħala pajjiż qegħdin narfu l-importanza tal-professjoni tal-għalliema, tal-edukaturi u qegħdin propju ninvestu f'dan is-settur tant importanti. Bħalissa fl-Istitut tal-Edukazzjoni hemm madwar 400 persuna li qed jitħarġu biex jiksbu kwalifika u 57 parteċipant f'korsijiet osra u akkreditati. Matul is-sena akkademika resqu aktar minn 135 ġenitur biex jitħarġu f'suġġetti vari u biex ikunu aktar ippreparati biex jgħinu l-tfal tagħhom filwaqt li 173 edukatur għażlu sessjonijiet ta' taħriġ mhux akkreditat.